Il-Gvern permezz ta' Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal li l-azzjoni ta' infurzar li bdiet ittieħdet mill-MEPA u twaqqfet mill-qorti. Huwa qal li fl-aħħar xhur il-Gvern għamel sforz kbir mas-sidien u rappreżentanti tagħhom biex l-iżvilupp illegali f'dan is-sit ma jkomplix għax hekk ikompli hija kienet ser tieħu azzjoni. Kien dan l-abbuż flagranti għal il-Gvern li wassal lill-MEPA biex tieħu l-azzjoni. Il-Gvern qal ukoll li qed jirrispetta deċiżjoni temporanja li ħadet il-qorti madankollu se juża il-proċess legali biex iwaqqaf l-illegalità. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal li dan il-Gvern mhux se jittollera l-abbuż jiġi minn fejn jiġi. F'istqarrija separata, il-MEPA ta' rendikont tal-illegalità imwettqa f'Monte Cristo Estate. Biex tipprova l-illegalità, il-MEPA ppubblikat kemm ritratti li ttieħdu f'Marzu 2011 u Novembru 2013 kif ukoll avviżi biex tieqaf u ta' twetti uħud minnhom imorru lura sas-sena 2008. Il-MEPA qalet ukoll li jekk kif marret fuq il-post biex twaqqaf l-illegalità hija sabet ma' l-20 vettura li mblukkaw l-aċċess. Il-MEPA qalet ukoll li jekk kif marret fuq il-post biex twaqqaf l-illegalità hija sabet ma' l-20 vettura li mblukkaw l-aċċess. Il-MEPA qalet ukoll li sa ma ħarġet l-ordni tal-qorti hija kienet diġà waqqet kamra tal-konkrit li kienet qed tistenna biex tiġi imsaqfa.